ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 8 xhur tas-sena id-dejn tal-Gvern naqas b'aktar minn 209 miljun euro meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri juru wkoll li bejn Jannar u Awwissu li għadda, il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra deficit ta' madwar 3 miljun euro. Imqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet, id-dħul tal-Gvern fl-ewwel 8 xhur żdied b'aktar minn 160 miljun euro, waqt li n-nefqa tal-Gvern żdiedet bi kważi 195 miljun euro. Dan wassal għal bidla negattiva fil-finanzi tal-Gvern ta' ftit aktar minn 34 miljun euro. Iċ-ċifri juru wkoll li d-dħul tal-Gvern fl-ewwel 8 xhur tas-sena kien ta' ftit anqas minn 2744 miljun euro, waqt li n-nefqa qabżet l-2583 miljun euro. Iż-żieda fin-nefqa tal-Gvern kienet b'riżultat ta' bosta inizjattivi li l-Gvern fosthom żieda ta' 22 miljun euro f'benefiċċji soċjali u 17 miljun euro fl-iskel tal-Knisja. In-nefqa kapitali żdiedet ukoll b'aktar minn 26 miljun euro u telet għal kważi 213 miljun euro. Fost oħrajn ġiet irreġistrata nefqa akbar fuq bini ta' toroq ġodda. Iċ-ċifri juru wkoll li l-interessi fuq id-dejn naqsu b'aktar minn 5 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet.